Seydin Bandango ta' 38 sena mill-Burkina Faso instab ħati li f'Lulju tal-2016 stupra mara Taljana f'Pembroke u li wetta attentat violenti fuq il-pudur tagħha. Emmanuel Ngumezi, Niġerjan ta' 39 sena li kienet jaffaċċja l-istess akkużi, ġie liberat li kommetta l-istess rejat meta kien fil-kumpanija ta' Bandango. Dan il-verdett ħoloq xi ftit ta' battibekki minħabba li ħafna qisuh bħala wieħed stramp għall-aħħar. Madankollu jidher li l-verdett huwa wieħed legalment fin-normi tal-liġi. Il-ħamis filgħodu għall-ħabta tal-11 ta' filgħodu l-imħallef Giovanni Grixti mistennijat is-sentenza fil-konfront taż-żewġ tirġiel, mhux esklus li jsir xi forma ta' appell mill-partijiet. Kienet jingħad li dan il-każ seta' kien każ ta' mistrajil u l-proċess seta' jerġa' jibda mill-bidu, imma jidher li dan ix-xenarju issa ġie esklus kompletament. Wara aktar minn 5 sigħat ta' deliberazzjoni, il-ġurati ħarġu b'verdett li jpoġġi lil Emmanuel Ngumezi mhux ħati li kommetta stupru violenti filwaqt li Bandango mill-Burkina Faso instab ħati ta' stupru. Il-każ kien investigat mill-ispetturi Trevor Mikallef u Elton Taljana.